F'opinjoni estensiva mibnija fuq ir-riċerka fis-Sunday Times, il-Gvernatur il-ġdid tal-Bank Ċentrali, Alexander De Marco, ċaħad b'mod ċar l-argumenti mqajmin mill-Partit Nazzjonalista dwar xi overpopulation. De Marco jirrimarka kif l-aħħar snin l-ekonomija Maltija ħolqot aktar minn 100,000 impjieg ġdid, waqt li żieda fil-ħaddiema Maltin seħed kważi kollha f'impjiegi li jħallsu l fuq minn paga medja b'numru sostanzjali ta' barranin ikopru dawk b'inqas ħlas u li qabel kienu jsiru minn Maltin. Skont De Marco l-kunċett tal-overpopulation jimplika li hemm niż-żejda li għandhom jitkeċċew u fakkar kif fis-snin 60 il-gvern ta' George Borg Olivier kien ingaġġa ekonomista Amerikan biex jevalwa l-iżvilupp ekonomiku ta' Malta. Dak iż-żmien kien intqal li Malta kienet overpopulated u li kien meħtieġ li kull sena jemigraw madwar 10,000 Malti u Għawċi, fi żmien meta l-popolazzjoni kienet ta' madwar 320,000 persuna. B'kuntrast De Marco rrimarko kif il-gvern laburista tas-sebgħinijiet ifoka fuq il-bini ta' ekonomija soda u f'qasir żmien il-fenomenu tal-immigrazzjoni intemm. U innota li fil-preżent is-sitwazzjoni f'Malta ma tistax titqis bħala waħda ta' overpopulation minħabba li l-ekonomija qed tiġġenera biżżejjed impjiegi u skont id-dejta tal-Bank Ċentrali, in-negozji biħsibhom joħolqu aktar opportunitajiet ta' xogħol. Il-Gvernatur indirizza wkoll id-densità tal-popolazzjoni u semma lil Singapore bħala eżempju. Din il-gżira nazzjon simili għal Malta għandha densità 4 darbit u nofs ogħla minn dik ta' pajjiżna. Madankollu l-indikaturi tal-kwalità tal-ħajja juru li Singapore fost l-aqwa pajjiżi fid-dinja, magħrufa wkoll għall-indaffa l-infrastruttura avvanzata kif ukoll għall-ispazji ħodoru miftuħa. Skont De Marco dak li jeħtieġ illum pajjiżna u investiment akbar li jista' jiġi bit-tkabbir ekonomiku sostenibbli. De Marco wkoll faħar il-viżjoni ta' tranzizzjoni lejn produttività ogħla u investiment qawwi kien infassla fil-Viżjoni Malta 2050. Ta' min ifakkar li waqt is-sessjoni parlamentari dwar il-ħatra tiegħu bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Adrian Delija kien esprima dubji dwar dan l-ekonomista. Skont l-opinjoni ta' De Marco dan seħħ attentat b'retorika populista tal-lemin estrem li spiss tattakka l-Banek Ċentrali biex tixpruna narrattivi negattivi u taqtih il-qalb.